Big Juzi, grazzi tal-qajt l-istadina tagħna. Kif beda l-interess tiegħek lejn il-Malti, speċjalment lejn il-qasam ta' tradizzjoni orali? Dil-mistoqsija kelli nsib tweġiba li għax teħx kemm il-darba saqsewila, allura rrid ikolli tweġiba li għasma. U meta ħsibt daqsxejn, irrealizzajt li ċavetta ta' kollox kien li jiena twilet u trabbejt ġo raħal li fih kienu jitkellmu bid-dialett. L-aktar importanti li l-ġenituri tiegħi u niesi u d-dinja ta' madwari u l-ġirien kienu jitkellmu bid-dialett, ġifier mhux persuna waħda biss imma l-komunità kollha. Issa, meta inti tidħol f'din id-dinja ta' tifel, ta' tarbija, sewa, tirrealizza bla ma toqgħod tagħti każ ħafna illi f'ċertu kundizzjonijiet nies oħra ma jitkellmux eżatt bħalek ngħidu aħna fejn tisma' l-ewwel forsi il-Knisja jekk jitkellmu bil-Malti, bil-Latin kien dak fi żmieni. Imma tkun taf illi ma jitkellmux bil-eżatt bħal ommok ngħidu aħna, u mbagħad tad-duttrina jew tal-iskola wkoll tkun taf jitkellmu bil-pulit dawn. Għalik ma jkun problema ta' xejn, ma taħsibx fuq għal-biċċa sewa, jiena kont naqleb bla ħaġa oħra. Però il-test importanti kien wasal. Meta inti tgħaddi mill-eżami tas-sekondarja u mill-iskola primarja tar-raħal fejn tkun trabbejt, inti tmur f'post ieħor fejn hemm ħafna tfal minn komunitajiet oħra, sewa. Għal-vorja kienu minn naħa isfel ta' Malta. Imma għadin niftakar illi irrealizzajt jiena illi ħafna tfal ma kellhomx il-vokabularju li kelli jien bħala bniedem tar-raħal. Issa ma jfissirx li jiena ma nafx li titkellem bir-raħli kien stigma dak iż-żmien ukoll sewwa, mhux fuq dik qed ngħidu, ma qed ngħidu. Irid tirrealizza li dawn kważi huma inqas Maltin minnek jekk jafu inqas kliem mill-taf. Barra minn hekk, inti tifhem ukoll dak iż-żmien żminijiet oħra, fis-sittinijiet, sebgħinijiet, l-għalliema tal-Malti kunu jgħidulek illi fil-Malti fil-lingwa aħna f'dik li hija pronunzja noqogħdu fuq tal-ibliet. U f'dak li huwa vokabularju noqogħdu fuq tar-raħal, hekk kienu jgħidulek sewa u kien ikollhom raġun għax il-letteratura kienet kollha letteratura ta' fuq il-mos u n-naċ u l-ħrief u dan u x'taf. Ġifieri inti tgħid veru mela, għax inti anke s-suġġetti tiegħek missierek u huma kienu jitkellmu fuq il-ħrief u n-naċ eċetera, ġifieri jekk inti taf kelma ħadd ma jafix, inti tinduna li speċjalment mal inti aħjar. Imma dan ma jfissirx ma tkunx taf titkellem bl-imgħawweġ huwa problema wkoll. Imma dak iġibek konxju ta' żewġ aspetti tal-lingwa sewa. Issa il-biċċa kristallizzat meta jiena kont fl-edukazzjoni terzjarja għax hemmhekk illi ta' bniedem jinnaf moħħu tajjeb inti trid tinvolvi ruħek fil-ħajja soċjali ta' pajjiżek ukoll sewa. Allura trid tikkontribwixxi xi ħaġa. U dak iż-żmien ikolli ngħid iktar ferm iktar millum, ġifieri, il-kontribuzzjoni tiegħek fis-soċjetà Maltija kienet ħafna drabi titkellem bil-Malti. Ġifieri tgħidlix qed tgħid, imma hekk kont inħoss jiena, sew anki l-lingwa tal-politika kienet ċara daqs il-kristall li hija bil-Malti, Mintoff jitkellem bil-Malti, Borċoli bil-Malti, Lorisand bil-Malti, Joe de Bonogre, tifhem, it-tajjir u xi bil-Malti. Il-kontribuzzjoni kienet bil-Malti wkoll. U ġifieri xtaqt jien li dak li kelli xi ngħid jew l-ħsibiet tiegħi niktibhom bil-Malti. Issa x'Malti huma? Malti tajjeb, sewa jiena kont niddejja meta xi ħadd kien jgħid li ngħidu aħna inti tikteb il-poeżiji, pereżempju xi ma niktibx poeżiji ħafna drabi imma nħoss li hemm qasam sħiħ ta' tarif irridu nagħtu lil-Malti jekk irridu li l-lingwa tissaħħaħ. Pereżempju, fil-bidu meta il-Malti ma kienx stmat, meta kien għadu fil-bidu ġbiex xi ħadd trid joħloq il-grammatika l-ewwel. Okej, rrid jiffissa anki l-ortografija. Rrid joħloq letteratura, rrid ikollu dizzjonarju, okej? Imma mhux hekk biss, ġifieri, meta saru dawn fil-bidunet ħarġu ħafna kotba fuq it-tarif, sewa, ġifieri fuq il-ġeografija ta' Malta, fuq il-klima ta' Malta, fuq l-edukazzjoni li m'għandekx tobżoq fl-art, tifhem xi ngħid, ġifieri ktib il-qwiebel ngħidu aħna biex jagħti l-informazzjoni fuq l-affarijiet mediċi, eċetera. Jiġifieri dak iż-żmien ukoll kienet ovvja il-ħaġa li inti minn barra l-letteratura u l-istejjer u l-poeżiji u d-dizzjonarju u l-grammatika trid ukoll tidħol fid-dinja tal-loti tat-tarif u l-ġbir tat-tarif kienet ċara sewa. U jiena f'dak il-qasam tħalt għax naħseb illi huwa importanti sewa. Issa, f'dak il-qasam se niġu bżonn aħna vokabularju illi mhux dejjem qiegħed fil-poeżija ngħidu aħna. U
kont inħoss ċertu nuqqas illi xi kultant infittxu il-kelma u ma nsibuhiex, sewa. Għalhekk jien kelli l-interess illi immur u nfittixha qalb in-nies għaliex. Għaliex qalb in-nies ngħidu aħna. Aħna nafu li fil-bidu ħafna gbarat Maltin kienu kontra li l-Malti jerfa' rasu, sewa. Ħafna drabi l-avukati u n-nies tal-iskola jeħlu li kienu bdaw, sewa. In-nies komuni ma kellhomx opinjoni, il-Malti kienu jużaw, sewa. Issa, meta però il-Malti rebaħ f'ċertu sens, ġifieri u beda jingħata l-importanza, kienu anki n-nies tal-iskola li ħarġu u jtuħ is-support, sewa. Imma daw in-nies tal-iskola li pereżempju ġabru dizzjonarji, sewa, xorta kellhom imorru u jistaqsu lin-nies komuni fuq il-vokabularju, pereżempju d-dizzjonarju ta' Aquilina. Waħda mis-sorsi li għandu illi jgħidlek il-kelma ġiet mingħand VG. U VG jgħid fit-tixra tfisser Victor Gallia li kien awċi li għadu ħaj jidilli sissa insomma illi Aquilina kien jiddependi ħafna fuq li jiġborru l-informazzjoni mant il-niskom. Jgħidu di għandek il-kelma di għandek hekk tfisser hekk jgħidu hekk temmek ħolfi. U ħafna mis-sorsi, forsi mhux 100%, imma ħafna mis-sorsi issib li huma minn Victor Gallia, għaliex ma rifittex il-kliem. Issa mela anki il-professur Aquilina kellu bżonn imur u jfittex l-għajnuna tal-bnedem komuni biex ġabar id-dizzjonarju. Issa mhux id-dizzjonarju biss, imma biex inti tagħti t-tarif fuq ħafna suġġetti li mhuwiex letterari, trid il-vokabularju. Allura jien peress li x-xogħol l-iktar viżibbli pubbliku tiegħi huwa il-kodba qiegħda fil-Ponta tal-Sieni, sewa. Dak il-kodba hekk kienu, hekk kien l-intenzjoni tagħhom, imma niddejjaq meta xi ħadd jgħidli li qed niġbor it-talif ta' snajja antiki qodma, għax mhux dak il-ħsieb kien, jiġifieri jekk jiena ġbart it-tarif fuq ix-xogħol tal-fuħħar, pereżempju. Mhux biex noqogħdu ngħidu li n-nanna kienet taqli l-bajt fit-tigan, sewa, imma biex l-arkeologu ngħidu aħna ikun jaf id-differenza bejn borma, annata, dorga, żir, sewa, u mhux kollox ġarra għax dik biss jaf, sewa. U jekk pereżempju niġu nitkellmu fuq it-tempi neolitiċi, kif se ngħidu li dawk imbnew bis-sistema tal-core billing, pereżempju. U mbagħad xgħidlek core billing x'inhi. Meta aħna għandna il-kileb bħala parti minn l-ġurnata tagħna u nistgħu ngħidu bit-tiklib. Jekk il-kelma mhux qegħdem noħolquha għax għandna bżonna mhux niġu fi stat fejn nitkellmu fuq it-tempi neolitiċi, ġifieri mhux fuq l-astronomija daw jew kellha fuq l-atomic science, fuq l-arġijiet ta' Malta u niġu fi stat fejn ngħidu li m'għandniex kelma bil-Malti għal core billing, mhux sewwa, mhux ġifieri l-lingwa dbati. U għandna ma dirx ma konniex, għandna jekk irridu li konna. Allura dak huwa ix-xewqa tiegħi, dak li imbuttani sewwa, jiġifieri s-sens il da xogħol huwa importanti. U importanti għalhekk għaliex in-nies komuni ituk tarif illi ma tistax iġibu inti mill-kitba akademika. Ħanejlek, nieħdu eżempju ieħor, pereżempju. Ngħidu aħna n-nies tal-faħam. Ix-xogħol tal-faħam mhux xogħol minn żmien żemżem, mhux hekk fi żmien l-Ingliżi u fi żmien l-istin ġdid, ġifieri. Imma kienu jindaħlu għalih ħafna nies komuni, ħafna minnhom miż-żejtun, mhux biss insomma. Issa dawn huma bejniethom inħolqu l-ismijiet tal-karigi tan-nies u jibqa' ċerti li mhux l-awtoritajiet ħolquhom daw, ma ġifieri dawk kienu jafu jgħidlek inti x'inti, jgħidlek jiena wittej għax iwitti fl-istiva. Jiena mellej għax jimla l-bramen, sewa, eċetera. Jiena reffieħ, pereżempju, għax jerfa'. U ħolquhom daw kollha, kieku llum ngħidu aħna ibqa' ċert li uffiċjalment biex noħolqu l-kelma wittej u mellej ma nsibuhiex. Kien hemm anki bil-kwistjonijiet ngħidu aħna li xi ħadd xi nies mhux bithomx il-kelma reffija għax dawk reffija tal-vari huma. Allura qalu dawk ġarriera xi ġorru. Il-punt qed bova ngħidlek huwa li bl-aktar mod naturali in-nies komuni ibqa' ċert mhux in-nies uffiċjali ħolqu l-kliem fejn ħaddieħor kieku ma kienx ikun kapaċi ħolqu. Ħantik eżempju huwa importanti. Ngħidu aħna jien tajtx kemm ngħid li aħna fortunati li għandna kelma għal qassa tal-pulizija. Għax imma dik għax ħolqu għan-nies sewa għaliex kieku llum konna ngħidu
stazzjon tal-pulizija minflok police station. U ħadd ma kien jgħid stazzjon tal-pulizija, ma kien jgħid police station. Imma qabel ma daħlet police station u l-ħaġa kienet hemm fi żmien meta il-Maltin jitkellmu bil-Malti biss, qalu li hemm l-assa, hemmhekk hemm l-assa tal-pulizija. Il-pulizija qed jassess. Jiġifieri veru wkoll li x'aktar xejn mhux il-pulizija kien li beda jassess, imma minn dejjem kien hemm l-assa r-raħal sewwa tad-dejma pereżempju wkoll kien l-assa. Imma xorta fortunati li għandna l-assa, kelma bħala assa minflok hija stazzjon tal-pulizija, in-nies komuni ta' jiena din. Ngħidu aħna meta n-nies komuni raw il-power station, il-bdew l-Ingliż, mhux ġdida, power station l-ewwel waħda. Qalu ara, il-magna tad-dawl. Mbagħad bdew oħra, u allura l-magna tal-ħalib. So, dawn ibqa' ċert. Ma nafx hekk tħossiex inti illi kieku il-verżjoni uffiċjali tal-lingwa kienet insiba diffiċli biex toħloqhom. Kienet stazzjon tal-enerġija u ma kien ħadd ma jgħidha, daw qalu magna tal-ħalib u n-nies illum għadhom jgħidu noqgħod ħdej il-magna tal-ħalib. Tispiċċa wkoll tieni ma insomma ġifieri puntu illi n-nies ħolqu il-terminoloġija fil-waqt illi il-bravi jeħlu fuq din. Għalhekk huwa importanti illi immorru lura lejn in-nies u nippruvaw nieħdu dak it-tarif illi insejħulu tradizzjoni orali bħala dak it-tarif li qiegħed hemm imma mhux miktub għax huwa bil-fom biss, sewa mhux miktub għaliex qiegħed f'idejn nies li mhumiex litterati ħafna, ma jiktbux, allura mhux miktub. Imma xorta għandhom xi ħaġa xi jgħidu. Issa importanti nħoss jiena li dak li għandhom xi jgħidu mhuwiex biss stejjer, sewa u ħrejjef u leġendi u dak ukoll, sewa imma mhux biss huwa tarif in ġenerali. Allura fil-riċerka kollha tiegħi jiena ma ħarrisx ngħidu aħna biex nara x'kien il-kliem tal-iskarpan, pereżempju, nista' nagħmilha fil-kuntest folkloristiku, imma l-iskarpan kif jaħdem issa dik dinja spiċċat. Fil-waqt li dak li kien jagħmel il-fuħħar veru spiċċa, imma għadna mbabsu aħna fl-arkeoloġija mhux hekk, mhux hekk biss, illi anki fi żmieni il-pottery kien wieħed mis-suġġetti tal-iskejjel fl-iskola. Issa l-għalliema irmew it-terminoloġija kollha tax-xogħol bil-Malti u kienu jitkellmu fuq pottery, fuq firing, sewa tiffajrja, tibbejkja, tirropja u rope u x'tafin. Ġifieri issa jekk tgħidli ħażin għalik, issa mhux jekk timxi l-lingwa, imma allura ħażin għalija, għax imma jekk inti taf tintjuwixxi il-lingwa tmur lura jekk titlef il-possibilità li kemm li titlef it-terminoloġija l-antika u m'għandix il-mekkaniżmu fiha nfisha biex toħloq il-ġdida. Għax illum aħna pereżempju ħantik sena oħra illi tawa isem in-nies komuni u kieku ma kienx ikollha isem. It-tellar illi tella d-daqqiet. Issa jekk inti tfitixha f'dizzjonar dik il-kelma, id-dizzjonar jidderriġik bħala nisel tal-kelma etimoloġija. Lej il-kelma it-tella, għax itella, imma jekk itella, allura mhux tellar propju ma tellieħ sewa kieku. Imma peress li dik għamlu għan-nies komuni u qablu ma tapezzar u burdnar u karozzar u kuċċi u xafien. Għamlu għatellar. U ġifieri ħadet u qabdet fil-waqt li kieku xi ħadd illi ma kienx mid-dinja komuni tan-nies komuni, bqa' ċert ma kienx joħloq il-kelma tellar kieku kien jaħseb li tellieħ kien jħossa kera u tifhem x'qed ġifieri it-tradizzjoni orali għandha x'tallimna lilna u għandha x'tallimna lingwistikament ukoll, mhux biss għax għandha ħafna stejjer u ħrejjef tan-nanna li għadha ma nafuhomx, imma għax għandha tarif bżonjuż. Ngħidu aħna jekk waħda mill-aqwa suġġetti hija l-bidja, pereżempju. Inti ma tassejlu bda fuq il-bidja u masqa, għax illum issa l-istudji ambjentali saru importantissimi, sewa mhux għalina ma anke għat-tagħlim tat-tfal. Issa jekk naħna niġu fi stat illi m'għandniex kelma għal wilġa, bur, miġra tal-ilma, jew kellha dawn itilfuhom, imma meta rriduhom, sewa, ngħidu aħna x'inhu run-off water, pereżempju, dak huwa l-ilma tax-xaba. L-ilma ta' meta l-raba jiġba mill-ilma u jneħħih, sewa, ġifieri
Il-punt hu li anki fl-aktar suġġetti bażiċi il-bidja issa jew il-ġeografija għandna bżonn il-kliem illi l-bira ħarmejnieh. Sewa? Għandna bżonn nerġgħu nġibuh lura għax inkella il-Malti se nibqgħu kull darba xagħti saqsina di kif tgħidha bil-Malti u ngħidulu ma nafx hekk tfisser jekk ma nġibux il-kliem li ħarmejna l-bieraħ. Sewa? Ħantik eżempju ieħor ta' għax qed nipprova nfiem il-validità tagħha din sewa ġifieri il-bżonn lingwistiku. Mhux nikkonvinċu lin-nies li huwa importanti għax għandna storja, għandna ħrafa jew taqbila li għadha ma smajniex, dik ukoll imma iktar minn hekk. So, ngħidu aħna inti jirriżulta minn kidba qadima bil-Malti. Illi qabel il-bidwi Malti kien jiddistingwi bejn proċessi tan-natura illi llum aħna tlifnihom. Pereżempju, jekk jiena ngħidlek is-siġra tiżar, jiena għandi nifhem illi inti u n-nies li jħobbu l-Malti u anki n-nies komuni jistgħu jaslu f'moħħhom li toħroġ iż-żgħar, jiġifieri. U ż-żgħar x'inhuma? Issa jekk ngħidlek is-siġra traħħas, imma n-nies ma jifhmukx illum ħafna drabi sewa. Imma kienet komuni qabel. Il-verità hi li traħħas jiġifieri toħroġ weraq ġdid. U tiżar toħroġ il-blossoms, il-ward, illi jagħmel il-frott li mhux istess ħaġa u li issa jekk irridu nitkellmu fuq dak il-qasam bis-sens irridu nkunu nafuha għax l-Ingliż jafa. Allura aħna biex nitkellmu bis-sens irridu konna kelma wkoll. Issa jekk toqgħod li blossom mhux nafin u leafsijiet, imma jekk taf li tmela traħħas toħroġ ir-raħs li huwa leaf bud li joħroġ il-werqa. Iż-żara hija dik li toħroġ il-frotta, issir frotta, fil-waqt li l-inwar huma l-fjuri li ma jsirux frott imma jservu biex l-insetti jiddakru minnhom lill-warda mara. Sewa mela iż-żara hija l-warda mara li ssir frotta. Imma tiddakkar mill-inwara li hija fjura raġel. Rtejt huwa da li anki fil-kuntest tal-bidja, pereżempju, ma jistax illum in-nies jgħidulek u hija mhux hemm il-masqa u ħamrija bidja għax is-suġġett huwa importantissimu issa għalina llum. Sewa għax illum l-ambjent sar importanti, mela importanti li nitkellmu tajjeb fuqu, biex nitkellmu tajjeb fuqu irid ikollna terminoloġija. Il-terminoloġija ħafna drabi n-nies komuni u n-nies tal-iskola irmewa sewa kienet għand in-nies komuni u din nistgħu nġibuha biss mit-tradizzjoni orali. Kif irnexxielek tiġbor dan il-materjal kollu? Meta kont ħriġt l-ewwel ktieb qiegħda fil-Ponta tal-Sini l-ewwel wieħed kienu saqsewni dik il-mistoqsija ilek xejn u rid nipprova naħseb jiena kemm kien ili u kont ikkalkulajt għax issa insejt. Dak iż-żmien ikkalkulajt illi kont bdejt il-bidu tal-proċess bin-noti u xafin xi 5 snin qabel. Jiġifieri sewa jiena nista' nikkalkula li biex ħriġt l-ewwel ktieb hemmhekk fih minqas 5 snin xogħol. Sewa. Imma l-proċess huwa kontinwu, sewa jiġifieri kieku ma semmejtlekx dawk il-ħsibiet li għaddu minn rasek ta' tifel bejn id-dialett u mhux dialett u n-nies iskola sekondarja u xafin. Jiġifieri dan kollox jiġi ħaġa wara l-oħra. Imbagħad li trid tagħmel però u dan ġana punt li nsemmuh. B'xorti ħażina peress li t-tradizzjoni orali, jiġifieri dik li mhix miktuba, qiegħda għand nies illi mhumiex litterati ħafna. Wieħed ikollu jgħid illi qiegħda jiġifieri fis-saffi baxxi tas-soċjetà sewa. Għaliex is-soċjetà Maltija bħal soċjetajiet oħra tat ċans liċ-ċittadini tagħha. U dawk li kienu tajbin ħadu ċans. U issa daw jiktbu u jagħmlu sewa. Imma b'xorti ħażina kienu telqu minn dinja oħra li abbandunaw bħala d-dinja l-antika u l-qadima. Allura in-nies li għadhom jipprattikaw id-dinja orali huma ta' inqas validità akademika, speċi minn l-akademika. Allura inti trid hemm bżonn ix-xogħol tal-akademiku biex jirranġa t-tarif. Jiġifieri jekk jiena qed titkellem fuq il-folklor, pereżempju, u nintervista xi ħadd u jgħidli xi taqbila antika u xi taħnina, jiena ma nistax nivvinta, irid niżed dik it-taħnina. Hekk qalitieli, jekk inkun naf li dik it-taħnina hija dgerfixa
Imma ta' taħnin oħra irrid ngħid u hekk, jiġifieri jekk pereżempju xi ħadd jgħid iż-żunżan idur u meta jgħaddi minn ġolmina jagħmel zin zin zin. Pereżempju jiena nkun naf illi mhux iż-żunżan jgħaddi minn ġolmina, ma tram kien jgħaddi minn ġolmina pereżempju. Allura f'dak il-każ jiena nħoss li huwa responsabilità tiegħi illi rrid nirranġa ftit. Jiġifieri u ma jiġi ħadd jgħid li qed tivvinta jew tħawwad sewa. Jiġifieri jekk jiena nintervista xi ħadd illi qed ikellimni fuq l-insiġ u din hija xi ħadd imdaħħal fi żmien li issa l-insiġ spiċċa ta' fed antiki, jiena jekk jien ma naf xejn fuq l-insiġ, ikolli naċċetta kull ma jgħid, sewa, jew kull ma tgħid, ta' fadabit tkun mara. Imma jekk jien naf fuq l-insiġ, ikun nista' ngħid isma' hawnhekk naħseb li qed jirreferi għal dan l-aspett u mhux l-ieħor. Sewa jien illum naqra tarif ngħidu għana sewa, illi jkun ikkwotat kemm minn nies li tkellmu fuq radijiet jew insomma eċetera. U jiena naf illi hemm daqsxejn ta' informazzjoni ħażina ngħidu aħna dak it-tarif li qed jingħatu huwa validu ħafna, imma fuq aspett ieħor tas-sena mhux dak sewa. Issa biex tagħmel hekk inti trid tkun tifhem daqsxejn, jiġifieri jekk nsemmu fuq l-insiġ, jien rrid ikun nifhem tika fl-insiġ, sewa biex inkun naf dal-affarijiet. Issa nifhem fl-insiġ mhux semmu nitgħallem l-inseġġ, imma biex billi naqra sewa it-tarif li ġi midbuħ li qiegħed hemm. Sewa biex jiena mbagħad nirranġa għax it-tarif ħafna drabi mhux Malti, biċċa mhux bil-Malti, mela rrid nirranġa bit-tarif li jtuni n-nies illi jafu it-terminoloġija, rrid nirranġah jiena biex isir preżentabbli u jagħmel sens sewa għad-dinja tal-lum. Fuq din m'għandi l-ebda apoloġija u ma jiġi ħadd jgħid li qed nivvinta l-affarijiet, jiġifieri jiena rrid jekk xi ħadd jgħidli pereżempju x'aħna dik ngħidu lek, kull jgħidli ma aħna ngħidu lek. Jiena f'dak il-każ ma nistax noqgħod ngħid. Imma hemm ħażibuċ jgħidulhom hekk u żejtun jgħidu lek. Irid nara l-etimoloġija n-nisel tal-kelma li mu. U l-kliem ma waqax mis-sema għandu etimoloġija sewa ġie minn x'imkien. U dik it-tifsira li toqrob iktar l-etimoloġija nimbotta lilha, dik hija il-veru sens tal-kelma sewa. Jiġifieri jekk jien naf jekk xi ħadd jgħid xugaman pereżempju, ma jaqbel xi ħadd jgħid ma jien ngħid xumagan. Jiena jekk inħossi mhux nimbuttaw xumagan, imma jekk ngħid ma ħażin jekk tgħid ikun xugaman trid tgħid. Issa l-istess, jiġifieri dik forsi eżempju ċuċesk, inti fuq it-tifsira issa tal-kliem, sewa jekk it-tifsira tħawdet fi żmien, inti qed tagħmel ġid il-lingwa fil-fema tiegħi billi timbotta it-tifsira tajba, sewa, u tgħid fejn l-oħra mhix tajba. Jiġifieri li qed tipprova ngħid jien huwa dan illi il-Malti minn barra il-kitba tal-poeżiji, tad-dizzjonarji, eċetera, għandu bżonn l-għajnuna ta' nies esperti li jifhmu fil-lingwa biex ituh il-vokabularju li għandu bżonn u jirranġawh. Ma sewa ġifieri jagħmluh użabbli tajjeb għal-żmien tal-lum. Għaliex l-Ingliż għandu t-terminoloġija kollha? Għax l-Ingilterra kien hemm rivoluzzjoni industrijali, ħafna snajja ġodda saru l-Ingilterra jew fil-Gran Brittanja sewa, u allura il-kittieba kellhom jirrazzjonalizzaw it-tarif il-ġdid ħalli jgħadduha il-ħaddiema tagħhom biex fil-fabbriki jaħdmu sewa allura taw struttura. Dak ħafna terminoloġija li hemm fit-teknoloġija li moderna jew ġdida, dik ibqa' ċerti li ma nstabitx fl-għalqa ingħatat minn espert, minn nies li jifhmu, illi taw is-suġġett sewa. Jiġifieri u t-terminoloġija tista' tinħoloq. Kieku xi ħadd ma qalx mouse u window, sewa il-computer fejn ikun. Sewa tifhem? Jiġifieri ħadd ma riċewweġ in-nies li qalu mouse għax inventaw mouse, u għallu qed tivvintaw hekk inventaw dik hija bżonn juża tajba l-kelma u ħadet u għenet biex is-suġġett imur il fuq. Ma ġifieri il-Malti għandu bżonn l-għajnuna lingwistika f'dal kontest. U ħafna għajnuna peress li l-Maltin klieb ta' nfusna u rmejna ħafna vokabularju, trid tinġabar mit-tradizzjoni orali għaliex in-nies puliti ta' klassijiet ta' fuq kienu għamlu minn kollox biex barrewa. Ħantik eżempju ieħor ngħidu oħra ta' x'ġara. Billi l-Malti baqa' mitkellem biss minn nies komuni ħafna f'ċertu żminijiet. Allura is-sens poetiku jew aktar intellettwali tal-lingwa ħafna drabi intilef għaliex ħadd ieħor daħħal kelma barranija minfloku. Ħantik eżempju, ngħidu aħna
jekk inti tistaqsini xi ħaġa moħġaġa pereżempju, u jiena naqtaħħa. Għaliex inkun qtajta biex inkun qtajta b'imqas? Le, il-verità hi li dik ġejja għax jiena kont dari kien ikun il-qadi illi jaqda s-sentenza, għalhekk għadna ngħidu aħna qatawwielu għal-mewt, sewa għax il-qadi kien jaqda jiġifieri jagħti l-ġudizzju tiegħu. Jiġġudika, jiġifieri. Tantu hekk illi l-poeżija ta' Kaxaru tibda xidew il-qada jaġġirini. Il-qada huwa l-ġudizzju u jaqda jiġifieri jiġġudika. Issa mela dik il-kelma qegħdem fil-Malti aħna minna jaqta u tnejn min nies jiġġieldu jgħidu maqtawa, sewa ġifieri kollox għandu x'aqsam min jaqdaw, jiġġudikaw hekk tfisser. Ngħidu aħna meta ngħidu qar u każa, pereżempju, sewa. L-ar jgħajjar, sewa, u l-għajb jgħajjeb. Ġifieri meta ngħajbek jien propja llum saret tfisser noħroġ il-sini barra tfisser ma ngħajbek jiġifieri li jiena qiegħed nesponi l-għajb tiegħek. Jiġifieri jekk inti pereżempju zoppa, ngħidu aħna jiena insappa bħalek biex nqul li inti zoppa, dak hemmhekk ikun qed ngħajbek qed noħroġ. Issa ngħajjar meta ngħajjar jien qed noħroġok l-ar, għalhekk jgħidu tfal jikxfu l-għawar sewa. Mela u meta nitkaża, nkun qed niskandalizza ruħi. Mela il-każa hija skandlu. U l-għajb hija vergonja. Sewa. Il-dawn issa għajb saret ma tfisser xejn, tista' tgħid. Ngħajjar ma nafux minn fejn ġejja. U ħaditha l-posta l-kelma Taljana. Ħafna drabi sewa. Ngħidu aħna meta ngħidu dak x'inhu donnu ma nafxiex. Minn fejn iġi għad-don? Għax id-donnu di donnu, sewa. Hemm verb li tifri aħna, id-donn tfisser tintjuwixxi bil-Malti. Jiġifieri inti ma tafx, ma qed indonn illi hu hekk. Sewa ngħidu aħna meta kont nitgħallem l-Arbi fil-bidu konna nagħtlbuh minn kotba ta' tfal. U darba fid-dar ta' Aħmed u Zejneb għax dak ma' Tom and Den ta' ċertu kotba daħal asfur fid-dar. U t-tfal qalu għara dal-asfur, u ommu, da ta' minn feġi, u ommu qalet jiena indonn illi hu tal-ġirien. Ġek, ma tafx, ma qed indonn. Mela id-donn tfisser tintjuwixxi. Sewa. Imma m'għandniex kelma sal tintjuwixxi, sewa, u d-donn ngħidu donnu ma nafx x'inhu, u ma nafux intilfed dik. Il-possibilità li aħna nimxu fuq dik id-direzzjoni sofistikata ntilfed għax badna l-kelma barranija. Sewa, pereżempju, tarbija tibki u tixer. Illum tixer saret tfisser twerżaq. Min jafa, sewa. Imma tixer tfisser to proclaim propja, sewa. Jiġifieri, inti eżempju ngħidu aħna nagħtu każ dari kien hemm Katarin qed tira n-naċ lejn l-Limara pereżempju. U tara l-baħar u tara l-furbani deħlin. U di tidħol tiġri r-raħal. Tixer illi daħlu torok, jew daħlu torok. Tixer, tixer ġifieri qed tajjeb twerżaq veru. Imma qed tagħti tarif, ġifieri bl-Arbi mixħur tfisser famuż, famous. Mixħur għax huwa magħruf, ġifieri issa meta jinnixer, inkun qed ngħajjad orajt imma qed nipproklama nwassal messaġġ hekk propja li inser tal-kelma, imma ntilfet dik sewa. Li qed nipprova ngħidu illi billi n-nies sofistikati f'Malta ħadnu l-lingwa barranija, il-kliem Malti li kellu tifsir sofistikat intrifes u intefa' mas-saqajn. U daħlet il-kelma barranija. U mbagħad allura xi ħadd jista' jiġi jgħidlek jekk għax bil-Malti ma tista' titkellem xejn fuq il-mos u n-naċ, imma ma tista' titkellem xejn għaliex neżżawh minn kollox. Sewa, fih kien hemm il-mekkaniżmu kollu mhux biss bħala vokabularju imma kif noħolqu il-kliem ukoll. Ngħidu aħna darba nanna ġiet id-dar għand missieri. U kemm missieri u kemm in-nanna kellhom x'jaqsmu mar-raba, sewa kien jawsa. U nanti ridet tfisser lill-missieri illi meta x-xitla, ċertu xitla, issib ruħha fit-tali ċirkustanza. Din ikollha t-tendenza li titla' il fuq hekk. U ma tagħmilx frijej. Issa jiena biex ngħidlek da kollu sewa rrid noqgħod ngħidlek titla' l fuq u ma tagħmilx frijej, ma nanna qaltlu l-missieri qaltlu għax meta jiġri hekk, ix-xitla tisserdek.
u ma tferreħx. Tisserdak tagħmel bħas serduq titla l fuq, sewa jgħolu jak. U ma tferrax ma tagħmelx frijaj, sewa. Imma ara x'ekonomija ta' klim, sewa, ġifieri u missieru x'għadilha, fehem x'irid jgħid, ġifieri qegħdin nikkomunikaw sewwa dawn, sewa. Dak huwa il-mod ta' kif il-lingwa tista' ittik il-mekkaniżmu biex toħloq il-kliem. Għaliex hija kera il-għaduna tivvintax, x'ma tivvintax pereżempju, ma lek ma tivvintax tibqgħu bil-kliem għadik, ġifieri kull ħaġa ġdida hi bl-Ingliż, allura se tiġi. Sewa imma xi ħadd tivvinta il-kelma sewa fl-Ingliż ukoll. U jekk aħna ma nistgħux ikun lingwa li ma nistgħux noħolqu l-kliem biha, qabel kollox kien ikun hawn. Jien naf pereżempju xi ħadd kien għamel biċċa mekkaniżmu biex jaqla l-imħar biha u għalila għallija. Veru dak iż-żmien forsi l-lum forsi nsema kera għallija, imma sabela kelma m'hemmx dubju tista' Jiġifieri inti t-tinoper tista' tkun fettieħa wkoll pereżempju, jiġifieri ngħidu aħna kont qed inkellem waħda li qed tagħmel l-irkotta u dik kellha ħarrieka pereżempju. Il-ħarrieka kienet isa xkupa tal-qasab biex jitħarrek l-irkotta, jiġifieri illum jekk biex dik li tqalleb il-bajt m'għandniex aħna ma nafux ngħidu, dak kieku ħarrieka qed tħarrika l-biċċa. Ħarrieka taqsa biha tajba kieku. Ngħidu miċbħa, pereżempju, b'xorta tajba dirġet daħlet, imma ma nafux il-kelma minn fejn ġejja, propja il-kelma ġebħa kienet il-kelma propja għal beehive. Sewa għaliex meta jgħid olla tan-naħal, il-olla hija olla, huwa tip ta' kontenur tal-fuħħar. U kaxxa hija kaxxa, olla saret kaxxa issa sewa. Imma propja jekk tmur lura fid-dlamijiet tal-lingwa, sewa, ġebħa kienet il-kelma għal beehive. U miċbħa, fejn jkun hemm ħafna ġebħiet. Issa llum xorta tajba il-kelma miċbħa reġgħet ġiet qed tintuża insomma, però ma nafux minn fejn ġejja laqqas. Ġifieri u mbagħad allura xi ħadd imġiebaħ, ġifieri qed tifhem ġifieri tlifna kollox aħna. Jekk aħna rridu l-ġid tal-Malti, ma jistax nkunu kuntenti biss li għandna l-poeżiji u d-dizzjonarji, ma rrid ikollna mekkaniżmu lingwistiku li tina tax-xogħol kollu li qegħdin ngħidu ġifieri. Taħseb li għatem ħafna terminoloġija x'tinġabar f'dan il-qasam? Li kieku naħseb li għatem ħafna, qiegħed naħdem fuq dak l-oqsma biex niġborhom ġifieri. Jien naħseb li għatem ħafna terminoloġija fuq dak l-isnajja li spiċċaw u skadew. Imma l-importanti li nħossin huwa li t-terminoloġija li kienet hemm u li għatanna bżonna l-lum. U għam ħafna minnhom daw, ġifieri jekk id-dajjes tal-Latini ta' għawdex ngħidu għana spiċċaw. Imma kellhom ħafna terminoloġija dak iż-żmien. Ifisser li aħna jekk aħna istanna ħafna jottijiet u ħafna li għandhom bot, sewa, jaru każa kbira dak ma jafux terminoloġija li kienet qedem. Mela f'dak il-każ jekk inti tiġbor terminoloġija tad-dajjes tal-Latini u tal-Lusta tal-Baħar, mhux qed tiġborhom biex inti salva xi sena antika, imma biex tgħin il-Malti llum sewa. U ġifieri dan riċentement nista' nsemmi għax nixtieq naqralu l-kappelli, ġifieri ħareġ ktieb bit-termini marittimi sewa illi se jagħmel ġid kbir lill-lingwa. U appuntu għalhekk sewa ġifieri dawn dax-xogħol isir mhux biex noqgħdu nitkellmu fuq l-antik imma biex nagħmlu ġid għall-Malti llum. Sewa issa meta ħriġt il-ktieb l-ewwel wieħed jiena kont ħsibt waqaft naħseb m'hawnx iktar u ħriġ dak. U mbagħad ftit wara ġbart tarif ieħor sewa kemm it-tieni wieħed. Issa hemm biżżejjed għat-tielet wieħed. Ma nafx imma bħalissa ngħidu aħna fuq għaddej bi proċess bl-għanuna ta' xi nies. Biex anki ħafna kliem illi der fuq kalendarji tal-bdiewa l-antiki. Nieħdu kemm nistgħu minnu biex inkun nistgħu nitkellmu fuq l-ambjent illum sewa. Jiġifieri fil-kodba tiegħi għandi xi ħaġa fuq il-bidja, imma qegħdin fi stat fejn nistgħu xorta nasru iktar terminoloġija biex napplikawha għal żminijiet tal-lum. Imma dak il-ħsieb mhux biex noqogħdu ngħidu n-nanna x'kienet tagħmel sewa, imma biex ngħixu llum u biex ngħinu l-lingwa llum biex taħdem illum biex titkellem illum. U rridu niġbruha ma' in-nies komuni għax ħafna drabi klieb li aħna in-nies tal-iskola abbandunaw l-affarijiet.
Kif jirnexxilek tiġbor dan il-materjal orali jekk minn fomm il-poplu, kif ikun il-proċess? Il-proċess li trid tiltaqa' man-nies. Sewa. M'hemmx tagħmel, ġifieri jekk inti tiltaqa' ma' xi ħadd u tgħidilhom li qed tfittex fuq tali suġġett ngħidu aħna, jew ikun jafu jew u jkellmuk huma. Jew kellha jgħidulek naf wieħed hemmhekk jew naf l-oħra hemmhekk, sewa. Imma li nixtieq nenfasizza jien huwa dan illi qabel ma jiena nippreżenta ruħi biex immur nitkellem man-nies, irrid nipprepara ruħi jien l-ewwel fuq is-suġġett. Sewa dan huwa żball jidher li jagħmlu ħafna riċerkaturi ġodda. Sewa, inti ma tistax iġġib xi ħadd fuq it-televiżjoni pereżempju ma taf xejn fuq is-suġġett u titfalu mikrofon maħalu. Sewa, u tippretendi li għandu tarif interessanti. Ġifieri biex inti mhux biss issaqsi l-mistoqsija intelligenti, imma biex tkun kapaċi wkoll tirranġa it-tarif li jgħid għax ngħidu kif ħafna drabi, dan ma kinux nista' skola kbira ħafna drabi, sewa, inti trid tirranġa dak li mingħajr ma ħadd jakkużani m'għandi l-ebda ndiema din li qed nivvinta xi ħaġa. Imma minn dak it-tarif jien irid norganizzah għax hekk għamel ħadd ieħor f'lingwi oħra meta kitbu fuq is-snajja fuq is-suġġetti anki tal-iskola, eċetera, xi ħadd organizza il-kliem. Sewa, meta xi ħadd kiteb il-ktieb tal-qwiebel, pereżempju, kitbu bħala tabib. Sewa, ġifieri jaf x'kien it-terminoloġija tan-nies u l-qwiebel ta' dak iż-żmien, imma seta' jikteb li kiteb għax jaf ukoll il-ħaġa medika u jekk jiġifieri n-nies kun jgħidu ċuċata, nittama li ma irrepetix iċ-ċuċata biex ħadd ma jgħidu qed tivvinta, sewa imma irranġa fuq li hemm it-tajjeb biex ikun jista' jagħti s-servizz lil-sin Malti. Tinsiex dan huwa mhux folklor biss biex nieħdu gost nisimgħu l-istejjer tan-nanniet, imma huwa xogħol lingwistiku li l-Malti għandu bżonnu bħala lingwa. Sewa, mela jiena rrid imur inkellem in-nies. Imma xogħol importanti wkoll li jien nara x'hemm diġà pubblikat. Tqabbel dak li jgħidulek li jgħidlek il-poplu ma dak li hemm fil-kotba. Ma dak li hemm fil-kotba biex jiena nkun naf u kotba u s-suġġett mhux biss Malti għall-Kamra tal-Malti nradi, imma anki fuq is-suġġett x'jgħidu pajjiżi oħra. Sewa. Ngħidu aħna jien naf inti tkellem xi nies, ħafna nies pereżempju li jafu xi ħaġa fuq il-ħarrub, imma l-ħarrub f'Malta speċjalment fil-kuntest tagħhom ma kienx jitkabbar fuq skala industrijali. Allura huma dawk li jkabbru l-ħarrub fuq skala daqs waħda industrijali li jifhmu sewwa fuq is-suġġett. Sewa. Mela jekk xi ħadd jgħidlek dari kienu jaqtaw l-inwar tal-bal u jdendluhom fuq mal-ħarrub. Ħafna drabi da ma jkunx jista' jagħmel iktar sens minn dak li qallek għax dak li jafu. Minti biex jekk tkun taf fil-biċċa kif inhi, tkun taf li l-bal li qed jgħid huwa s-siġra tal-ħarrub raġel għax hekk jgħidula bal. L-inwar huma l-fjuri irġiel mela appuntu dak kien illi jsib siġra tal-ħarrub raġel. Jaqtala l-frijaj li kollhom l-inwar il-fjuri irġiel u jdendilhom ma' siġra mara. Sewa, issa dan ħafna drabi ssir tafu inti għax taf li industrialment li għamlu minn ikabbar il-ħarub fil-koboru li ħawru raġel fin-nofs, bal fin-nofs u jdawruh bin-nisa, sewa biex l-insetti jdur. Raġel ieħor imdaħħal bin-nisa. Issa Malta aħna dak li kun ħawwel ħarruba u ħawwilha fl-ar biċ-ċart li kellu sewa m'hemmx x'industri fil-ħarruba. Allura dan it-tarif ħafna drabi jintilef, imma dan issib xi ħadd li jafu. U kieku inti ma tkunx taf is-sitwazzjoni kif inhi, ma tkunx tista' li tieħu li tista' għax kull ma tisma' inti l-inwar tal-bal. U ma tistax tagħmel sens minnha u taħseb li xi kelma kera jew bal u x'inhu, ġifieri tifhem xi ngħid li inti trid tkun informat int biex tirranġa it-tarif illi hemm. Ekku. Inti wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Aqda Maltija tal-Folklor. Tista' tagħtini aktar dettalji dwar is-sem tiegħek f'dan il-qasam? Ekku. L-Aqda Maltija tal-Folklor twaqfet fi żminijiet oħra. Sewa, meta il-Maltin kienu qegħdin imexxu lilhom infushom għall-ewwel darba, u kien hemm il-bżonn ta' ħafna xogħol. Biex tkun taf il-verità l-Aqda twaqfet fil-bidu biex torganizza daqsxejn waħda aħjar il-festa tal-Imnarja.
Għax fil-festa tal-imnara tradizzjonalment kienu hemm ħafna għana u kienu jgħidu li l-għannejja jiġġieldu. Allura inħoloq kumitat biex jorganizzaw daqsxejn għax dissa tiġi fuq ir-rediffusion jew jirrekordjaw biex jirranġaw. Issa illum bat minn hemm il-biċċa evolvit. Saret għaqda li tiġbor mhux biss tgħin fl-għana ma imma f'kollox sewa. Issa għal ħafna żmien kien qed tagħmel xogħol validu ħafna x'kien hemm ngħidu aħna r-rediffusion sewa ma kien hemm xejn iktar u kienu morru ħafna nies mill-laqda jagħtu tarif u jiġbru tarif li hemm bżonn għax kemm ħafna xogħol li għadu ma sarx sewa. Issa illum f'dak li huma l-organizzar ta' attivitajiet kulturali, il-gvern u ilu għal ħafna snin għandu nies impjegati apposta li jorganizzaw l-attivitajiet, saw l-festi nazzjonali, eċetera. Dak li huma taħdidiet pubbliċi għaw ħafna ukoll, ħafna sorsi u wirjiet għaw ukoll kemm trid u trid l-għajnuna kbira tal-gvern, bir-riżultat tal-gvern biex tagħmel il-wirjiet. Allura illum l-laqda tal-folklor xorta għadha teżisti, sewa, teżisti l-aktar għaliex noħorġu perjodiku jismu l-imnara. Jiena m'għandi l-ebda indiema illi l-aqwa xogħol li qed tagħmel l-għaqda bħalissa u li toħroġ l-imnara għaliex frankament jiena arrabjat daqsxejn. Illi min irid jikteb bil-Malti fuq suġġetti li għamlu li mhumiex poeżija u letteratura ma tantx għandu fejn. Sewa. Allura kull perjodu li hawn illi jagħti post fis-suq biex min irid jikteb bil-Malti fuq suġġett interessanti jkun jista' jikteb tajjeb bil-Malti, jien naħseb huwa xogħol importanti ħafna. Issa, li ġara għax minn barra segretarju jiena wkoll l-editur ta' l-imnara, sewa. Li ġara minn kemila il-biċċa li għaddiet f'idejja ma il-proċess kien beda qabel ukoll illi aħna ippruvajna ħafna illi s-suġġetti li jidhru fuq l-imnara ma jkunx is-soltu tradizzjonali, ġifieri jkun ma jibqax jassumi li l-folklor huwa biss il-qubbajt, l-onnella, it-tiċ antik sewa, imma il-folklor issa huwa l-istorja soċjali kollha. Illi ngħixu kważi kuljum. Kuljum. Allura li jiġi li ilumuni wkoll, jgħidu li imma da x'differenza hemm bejn storja u folklor. Ma tantx hemm differenza. L-istorja sewa ħafna drabi kienet magħrufa snin ilu u issa nbidlet din li kienet tgħid biss fuq x'għamlu l-ammiralli u l-ġenerali u l-prim ministri u s-slaten u r-rejiet sewa u dal-aħħar snin resqu iktar lejn in-nies u jistudjaw l-ekonomija, eċetera, eċetera. Mela il-folklor huwa dak, sewa ġifieri huwa l-istorja tan-nies komuni. Sewa ngħidu aħna meta kont tifel jien dak li kien jagħmel il-furnar ma tantx kont se ssibu malajr fl-imnara, pereżempju, għax dak żmien kien hawn il-furnar kulħadd kien jagħmel l-istess ħaġa. Imma issa fi żmieni dak il-furnar spiċċa sewa. U sar folklor. Imma dak fi żmienu kien ħajja soċjali, kien storja wkoll ġifieri. Issa jekk aħna bil-proċess modern insejna il-proċess naturali ta' kif tagħmel il-ħobs, issa mhux biss huwa importanti li niftakru l-bira x'kien isir imma li narġgħu nirbħu sewa. Ngħidu aħna llum jiena fil-fema tiegħi il-ħobs tal-Malti spiċċa, pereżempju, issa ġibna l-eżempju, għaliex? Għax ħobs hawn kemm trid fid-dinja, sewa ġifieri kollu magħmul mitqiq, ilma u melħ u x'iktar. U l-ħmira tagħmel ħobs sewa. Issa jekk minn dak kollu li għedha kollox ikun ta' barra, il-ħobs tal-Malti kien ħobs tal-Malti għaliex mhux bil-forsi li tqiq kien ikun ta' Malta, imma l-inqas li nħema ġo forn magħmul miċ-ċangatura tal-ġebla tar-Radba. U il-ħmira illi toħroġ bit-tinsiela kienet iffermentat f'Malta. Illum m'għadux il-każ għax minn meta ivvintaw il-baker's yeast, sewa ġifieri issa qed ngħid 90 sena ilu jew anke 100 sena, f'Malta issa jitfgħulek pakkett baker's yeast fil-proċess u dak jaqleb jirbaħ kull proċess ta' qabel. Issa il-verità hi li fid-dinja kollha ċivilizzata n-nies għadhom jagħmlu dak li huwa sourdough. Jgħidulu. Sourdough bread, ħobs magħmul id-dar. Bis-sistema l-antika li tagħmel anki l-ħmira inti. Issa l-ħmira tant hija importanti li l-Amerikani ngħidu aħna għandhom tip ta' sourdough jismu San Francisco sourdough, sewa. Dan huwa ippatentjat. Għandu dak il-kelma Maltija ġifieri. L-Amerikani ta' Kalifornja jgħidulek, inti ma tistax
tagħmel California sourdough, biex tagħmlu irid ikollok il-ħmira li magħmula mill-lactobacilli tal-Kalifornja. Għax hekk u fil-fatt min jifhem fil-ħobs jaf illi jekk kien tagħmel il-ħmira l-Arabja Sawdija jew il-Ġermanja, it-tessut tal-ħobs huwa differenti. Għalhekk dak huwa patentjat. Issa, il-ħobs tal-Malti fejn qiegħed issa. Jekk isir forn tal-landa bil-petrolju, sewa bil-ħmira ta' barra u bit-tieq ta' barra, jiġifieri ma nafx x'issa jkun, jiġifieri jekk dan dejjem biex nieħdu l-eżempju ta' il-validità tat-tarif. Jekk inti tiġbor it-tarif ta' x'kien isir fil-forn dari, mhux biex tgħid illi Mattew miskien kien jagħmel hekk, ma biex għax inti għandek issa bżonn terġa' tirkupra t-tarif. Ħalli forsi xi ħadd f'Malta jkun jaf kif jibda l-ħobs mill-bidu, pereżempju. Mhux bil-forsi tmur tal-ħanut biex jixtri l-ħmira ta' barra. Jiġifieri qed tifhem x'qed jiġifieri jekk wieħed iħares il-folklor biex bħala reġistru ta' x'kien hemm fl-antiku joqgħod ilbes il-kostumi tal-biera, ġifieri dak għandha l-validità u qiegħed fl-aqda tal-folklor sewa ġifieri għandu l-validità tiegħu. Imma ikun ħażin jekk aħna naħsbu li semmek tasal biss il-biċċa sewa is-siwi ta' dan l-eżerċizzju li t-tarif għandna bżonnu llum għax mingħajru nkunu neqsin sewa jew kellha mingħajru jkollna bil-fors nikkupjaw lil ħaddieħor u ma jkunx tagħna, ikun għandu t-trubeta ta' ħaddieħor. U meta nikkupjaw it-trubeta ta' ħaddieħor ngħidu għax tagħna m'għandux u mhux tajjeb u dil kemm m'għandniex u ma tistax tagħmel xejn u meta jiġifieri u nibqgħu sejrin hekk u nitilfu il-ħila ta' l-artikolazzjoni li nitkellmu bil-Malti. Hekk jidhirli jiena. Liema qasam mit-tradizzjoni orali taħseb li hemm bżonn aktar ta' riċerka? Nerġa' ngħid, jiġifieri huma dawk l-aspetti tal-ħajja illi għalkemm id-dinja nbidlet xorta għadna naħdmu fihom illum sewa u daw tiskanta kemm hemm minnhom sewa diġà semmejna ħafna aħna, ġifieri jekk tieħu x-xogħol tal-bidwi, ix-xogħol tal-bidwi għax in-nies għadhom irdu jieklu xogħol sewa. Imma llum l-ambjent sar importanti, mela semmejna għad-dajes tal-Latini, llum għadhom ibaħħru in-nies għax hekk. Ngħidu aħna l-għamil tal-ħobs, sewa ġifieri qed tifhem kull ħaġa li tmiss mal-ħajja, peress li t-tradizzjoni orali hi parti mill-ħajja komuni, kull ħaġa li tmiss mal-ħajja komuni hija valida. Pereżempju, jiena tara ġifieri ma li taħseb fuqha jiġu ħafna ħsibiet, ngħidu aħna il-festi. Il-festi kien hemm l-armar tal-festi ngħidu aħna li kellu terminoloġija sħiħa, sewa. Jekk it-tfal tal-lum jitilfuha din, inkunu tlifna wkoll xorta xi ħaġa, ġifieri li m'għandniex il-ħila li nesprimu ruħna anki f'dak l-armar. Issa xi armar spiċċa u ġie ieħor u billi nirreġistraw l-antik ma jimpurtax imma inqas inkomplu bit-terminoloġija tal-bieraħ sewa. Mhux il-ħin kollu nitilfu l-artikolazzjoni tagħna li ma jkollniex il-kliem biex nitkellmu. Jiġifieri kull ħaġa fil-qasam orali li għandha x'taqsam mal-ħajja tal-lum hija valida. U l-ħajja tal-lum hija l-ħajja normali dak li jkun. Sewa, jiġifieri kull ħaġa għandu x'taqsam mal-ħajja normali. Jekk huwa riċettat isir, jiġifieri semmi. Jiena ma semmejtlekx ngħidu aħna jien naf l-enerġija nukleari, għax taċċetta li forsi l-enerġija nukleari se mbagħtu daqsxejn biex nesprimu jkollna papers bil-Malti pereżempju, imma ifhimni mhux biss il-Malti anki bil-Griek sewa jew bl-Ispanjol illum ngħidu aħna jew kellha bil-Bulgaru, imma ħadd ma jgħid li dawn il-lingwi mhux validi għax ma sax tikteb fuq l-enerġija atomika bihom, sewa ġifieri xorta hemm il-validità tal-lingwa nattiva tiegħek.